Il-Laburisti tkellmu bil-vot disfatta għal kabinet kollu rebħa l-konsulent ta' Muscat Robert Abela, telfa għal Pattim Xajtan rebħa li tkompli tkabbar il-qasma evidenti li hemm fil-Partit Laburista. L-elezzjoni għal leadership Laburista ntrebħet mill-avukat Robert Abela illi kiseb madwar 57% tal-voti mitfuqa. Fi kliem sempliċi daqqa ċara d-deputat Prim Ministru għal ministri kollha li appoġġjaw lil Chris Fern. Nilqa' b'umiltà kbira dan ir-riżultat. NetNews kien l-ewwel li wassal l-aħbar tar-rebħa ta' Abela permezz tas-sit netnews.com.mt fejn xandarna wkoll iċ-ċelebrazzjonijiet spontanji tat-tim ta' Robert Abela. Robert Abela se jkun id-disa mexxej tal-Partit Laburista. Abela huwa miżżewweġ lis-Segretarju tal-Eżekuttiv Laburista Lidja Abela. Għandu 42 sena u huwa missier ta' tifla, Georgia May. F'din l-elezzjoni li saret is-sibt tivvutaw il fuq minn 16,000 persuna. B'kollox kien hemm 44 kaxxa li fihom intefgħu il-voti. F'Għawdex biss kien hemm 3 kaxxi li waslu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-ħabta tal-10 ta' bil-lejl biex imbagħad is-sorting tal-voti beda satejn wara f'nofs il-lejl. Intant dan ir-riżultat ifisser li Chris Fern se jibqa' fejn kien Ministru u se jibqa' mingħajr parti tar-rebħa. Dik nar jiena ħlift illi sakemm indum ħajjien ma nerġax nara li l-Partit Nazzjonalista jerġa' ikun xi darba fil-gvern. B'dikjarazzjonijiet ta' dan it-tip illi ma tantx għamlu ġid lid-Deputat Prim Ministru u issa il-pożizzjoni tiegħu tinsab totalment kompromessa. Kif inhi kompromessa l-pożizzjoni ta' ministri bħal Ian Borg, Owen Bonnici u oħrajn.